Id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi għamela ċara li mhux se jkun qed jirrispetta r-ruling tal-Speaker li fih sabu ħati ta' ksur ta' privileġġ. Dan wara li fl-aħħar ġimgħa Azzopardi qal li l-Ministru Owen Bonnici gideb quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi dwar il-Commission li jitħallsu Henley and Partners li jħadmu l-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Hemm il-possibilità li qabel ma l-Onorevoli Jason Azzopardi għamel dak il-komment fuq Twitter, ma għamilx referenza għax-xhieda kollha li kien ta' l-istess Ministru quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Jiġifieri, tas-16 ta' Marzu 2015, tal-22 ta' Ġunju 2015, fejn joħroġ ċar li l-Kummissjoni ma kellix titħallas biss fuq ingredient wieħed ta' paid-in contribution u ċejja fuq l-investiment ta' 650,000 euro biss. Effettivament, dan ħareġ ukoll mill-istess rapport uffiċjali tar-regolatur. Iżda minflok irtira d-diskors Azzopardi sokta bil-kliem dispreġjattiv fejn qal li l-Ministru Owen Bonnici li talab ġustizzja skont ir-regoli parlamentari messu jikber u akkużah li qed juża l-Parlament bħala l-qorti tal-kangaru. Dawn il-kummenti Azzopardi jagħmilhom ftit tal-ħin wara li l-Speaker għamel 40 minuta jaqra ruling studjat wara l-investiga l-każ. Għall-aġir ta' Jason Azzopardi rreaġixxa l-Partit Laburista li qal li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed turi li taqbel biss mal-istituzzjonijiet meta d-deċiżjoni tal-istess istituzzjoni tkun taqbel magħhom. Din hija l-istess arroganza grassa li konna naraw meta l-istess nies kienu fil-gvern qal il-Partit Laburista. Reazzjoni ta' Azzopardi kienet deskritta bħala waħda ta' min m'għandu ebda rispett lejn l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna għaliex ma jidux dak li jridu jisma'. Sintomatiku ta' politiku elit u tal-establishment, politika ta' ipokrezija li meta istituzzjoni tiġbed l-attenzjoni fuq xi ħaġa, ir-risposta tkun forget it, innota l-Partit Laburista. U ċar li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Simon Busuttil għadha ma talmet xejn u trid treġġa' l-arloġġ lura temm il-Partit Laburista.